Kien fis-26 ta' Ġunju li għadda li Jeffrey Pulicin Orlando ippreżenta 3 akkużi bil-miktub li fi kliemu għandhom iwasslu għat-tkeċċija ta' Richard Kakija Caruana mill-Partit Nazzjonalista. L-erba' li għadda Pulicin Orlando ippreżenta wkoll lista ta' xhieda li għandhom jikkonfermaw il-bżonn li jitkeċċa Kakija Caruana. Iżda fittra li bagħtet illum lil Richard Kakija Caruana, il-President tal-Eżekuttiv Nazzjonalista Martes Portelli akkużat lil Pulicin Orlando illi ma tax biżżejjed dettalji dwar l-akkużi u l-lista ta' xhieda bil-miktub. Filwaqt li fakret li resqet il-każ quddiem il-Kunsill Amministrattiv biex jittieħdu l-passi neċessarji, Martes Portelli qalet li peress li Pulicin Orlando ma żammx mal-proċedura, Kakija Caruana issa m'għandux bżonn jimxi mal-linji maqbula fil-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-ħamis li għadda. Għalhekk b'differenza minn Pulicin Orlando, Kakija Caruana ingħata l-barka biex ma jippreżenta l-ebda lista ta' xhieda li jista' jressaq fil-laqgħa tagħha. Fl-ittra Martes Portelli qalet lil Richard Kakija Caruana li huwa dritt tiegħu li jagħmel id-difiża u li għada fil-5 ta' wara nofsinhar jista' jippreżenta x-xhieda kif jidhirlu. Martes Portelli bagħtet ukoll notifika lil 5 xhieda ta' Pulicin Orlando biex għada jitilgħu jiġdu. Mitluba tgħid jekk dawn l-ittri ntbatux tard ħafna, speċjalment fil-każ ta' John Dalli li jinsab imsiefer, Martes Portelli qalet li kien Pulicin Orlando illi tawwal il-proċess. Min-naħa tiegħu Jeffrey Pulicin Orlando ċaħad bil-qawwa kollha l-akkużi ta' Martes Portelli, qal li matul il-jum tas-Sibt huwa beda jagħti aktar dettalji u beda bix-xhieda tad-Deputat Laburista Joe Mizzi, iżda twaqqaf mill-istess Martes Portelli li akkużatu li qed jaġixxi b'intenzjoni ħażina. Pulicin Orlando fakkar ukoll li saħansitra propona li jsiru żewġ laqgħat ta' diskussjoni dwar it-tkeċċija ta' Richard Kakija Caruana, l-ewwel waħda biex iressaq l-akkużi u t-tieni waħda biex Kakija Caruana jiddefendi lilu nnifsu. Temm jgħid li kien il-Partit Nazzjonalista li ddeċieda li ssir biss laqgħa waħda u li hu aċċetta li jressaq il-provi kollha tiegħu f'din il-laqgħa.